talba lil familja Mqazza Sinodu tal-Familja mill-Papa Franġisku. Ġesu, Marija u Giuseppi, fikom nikkontemplaw id-dija tal-imħabba vera. Lejkom bit-tama nduru. Familja Mqazza ta' Nazaret, ibdel il-familji tagħna wkoll fl-inħawi ta' għaqda u ċenakli ta' talb. Skejjel tas-sew tal-Evanġelju u knejjes domestiċi xkejknin. Familja Mqazza ta' Nazaret, jalla attaktar fil-familji ma jkun hemm esperjenzi ta' violenza, teluq u ta' firda. Jalla kull min qatt kien imweġġa jew skandalizzat jara fiss il-faraġġ u l-fejqan. Familja Mqazza ta' Nazaret, jalla s-sinodu tal-isfijiet li jmiss jara fir-rawwem mill-ġdid f'kulħadd l-għarfien tal-karattru qaddis u invjolabbli tal-familja u l-ġmil tagħha fil-pjan ta' Alla. Ġesu, Marija u Giuseppi issimgħu it-talb tagħna u qilgħuh. Amen.